Ta' spiss nisimgħu b'inċidenti tat-traffiku. Filmati li ġibed One News fil-Pjazza tal-Musta joħroġ biċ-ċar ukoll li l-periklu fit-triq jista' jinħoloq mill-partijiet kollha involuti fit-triq. Dan kif diversi persuni li ridu jaqsmu triq għamlu dan bl-addoġġ minn bejn il-karozzi meta propju kien hemm zebra crossing ftit metri biss il fuq. Mill-banda l-oħra kienu għexieren ta' persuni li jagħżlu li jaqsmu triq b'mod sigur, kemm għalihom kif ukoll għas-sewwieqa. Mill-filmati li ġbidna ħdejn ir-rotunda tal-Musta joħroġ biċ-ċar ukoll kemm hemm min jipparkja ħażin imqarja kal ftit minuti f'post fejn jieqfu l-karozzi tal-linja, min sabiex jixtri mingħand tal-pastizzi u oħrajn għal xi ġelad biex jifriska ftit. Fil-waqt li ħallu lil ħadd ieħor jinqela fix-xemx għax qed jistennew li l-proxmu jirranġa l-karozza. Sakemm domna fuq il-post notajna diversi karozzi tal-linja li kellhom jimmanuvraw bejn dawn il-karozzi pparkjati sabiex ikunu jistgħu iniżlu u jabbu l-passiġġieri. Minaħa l-oħra fiċ-ċentru tal-Musta stajna ninutaw diversi sewwieqa li jagħmlu użu mill-indicators, ħaġa li bħal donnu hija stramba għal sewwieqa fil-periferija tar-raħal. Dan għaliex meta morna fir-roundabout li mill-Musta tieħdok lejn San Pawl il-Baħar jew Santa Margherita minn mijiet ta' karozzi li jassurvajna għajla rajna sewwieqa jużaw l-indicator. Stajna naraw ukoll f'diversi okkażjonijiet min bil-kemm jagħti każ li min qed idur ir-roundabout għandu dritta. U minn tal-inqas f'okkażjoni waħda kien hemm min baqa' għaddej meta kien hemm vettura qiegħda ddur ir-roundabout. Iżda mhux kollox negattiv, mill-karozzi kollha li rajna kull sewwieq kien liebes is-seat belt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.